Laqda ġurnalisti sport tellat seminar biex tħeġġeġ aktar nisa jidħlu fl-industrija tal-medja sportiva u biex dawn ikunu jistgħu jaħdmu f'ambjent komdu. Is-seminar kien iffinanzjat mill-fondi tal-iskema Training Initiative li laqda rċivit mingħand il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat fih dan il-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Sandro Mikallef, il-President tal-Laqda Ġurnalisti Sport, irrefera l-għajnuna finanzjarja bħala opportunità. Għandna nisa tajbin li jaħdmu fis-settur tal-ġurnaliżmu sportiv, però m'għandniex in-numri u naħseb illi b'din l-inizjattiva wkoll setejn u tħajjer aktar nisa, forsi sportivi, forsi li jħobbu l-isport biex jippruvaw jersqu bil-mod il-mod lejn din l-industrija tagħna u aħna din hawnhekk biex ngħinuhom. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli wkoll saħqet li l-parteċipazzjoni femminili fil-ġurnaliżmu sportiv għandha tkun imħeġġa. Kemm importanti li anke tfal tagħna jkollhom role models f'areas differenti inkluż fil-ġurnaliżmu sportiv u allura kien ta' pjaċir tagħna li nkunu nistgħu nassistu biex din il-konferenza tkun tista' tittella u naraw fejn huma dawk l-areas li wieħed għandu bżonn li aktar jiffoka dwarha. Fis-seminar ħadu sehem membri nisa tal-Laqda Ġurnalisti Sport li huma ġurnalisti sportivi flimkien ma' kelliema barranin li qasmu l-għarfien tagħhom f'din il-professjoni fosthom Francesca Benvenuti, preżentatriċi sportiva u riporter għal Sport Mediaset.